Waqt li tlieta filgħodu komplew jiġu diskussi l-estimi tal-budget għall-2026, din id-darba d-Dekasteru Tawdex u l-ippjanar il-Ministru responsabbli Clint Camilleri ħabbar li l-binja storika tal-qorti attwali fiċ-Ċittadella se tinbidel fiċ-ċentru ta' tmexxija tal-proġett għall-Belt Kulturali Ewropea tal-Kultura 2031. Fl-aħħar jiem, il-Gvern ħabbar li l-Qorti Tawdex se timxi għal binja ġdida fis-sit tal-ex Lukanda Downtown fir-Rabat stess, wara l-akkwist tal-post mill-privat għas-somma ta' 6.3 miljun euro. Fl-intervent tiegħu waqt id-dibattitu dwar l-estimi tal-budget 2026 jalloka għad-Dekasteru mmexxi minnu, il-Ministru Camilleri wkoll għamel elenku ta' diversi miżuri ġodda mibnijin fuq l-istrateġija għal Għawdex dik ta' gżira ta' villaġġi. L-allokazzjoni li vvotajna għal-Ministeru taħt ir-responsabilità tiegħi huma xhieda ta' din il-viżjoni tal-ħidma u tal-impenn ta' dan il-Gvern li għandu lejn il-familja Awċin, lejn il-komunità tal-villaġġi tagħna u lejn l-eluf ta' viżitaturi li jżuru lil Għawdex ta' kull sena. U tenna li Għawdex qed juri tkabbir b'saħħtu hekk kif skont l-NSO, il-prodott gross domestiku tal-Gżira laħaq kważi 870 miljun euro fl-2023, żieda ta' 12% fuq is-sena ta' qabel u 150% iżjed meta mqabbel ma' 10 snin qabel. Camilleri kompla li dan il-momentum ekonomiku kien rifless ukoll fuq is-suq tax-xogħol, tant li sal-aħħar tal-2024 l-impjiegi f'Għawdex telgħu għal ftit inqas minn 17,000, 4% iżjed fuq l-2023 u 65% aktar mill-2013. Għas-sena d-dieħla qal li l-pagi tal-ħaddiema taċ-ċivil f'Għawdex se jiżdiedu b'7.2 miljun euro taħt il-ftehim kollettiv ġdid. L-allokazzjoni għall-inizjattivi soċjali u ekonomiċi se titla b'6 miljun euro oħra li tinkludi sussidji aħjar għall-istudenti u ħaddiema Awċin li jaqsmu lejn Malta. Fl-infiq kapitali, Għawdex se jibbenefika minn investiment rekord ta' 27.5 miljun euro bżida bla preċedent ta' 12.3 miljun euro fuq is-sena kurrenti, fejn se jibda l-proċess tal-identifikazzjoni ta' sita l-korsa ġdida tal-atletika fost aktar żviluppi sportivi fil-Gżira. Il-Ministru spjega wkoll li 10 miljun euro se jiġu investiti fir-rinnovar ta' 3 skejjel oħra. Camilleri saħaq li l-konnettività bejn Għawdex u Malta tibqa' priorità ewlenija għall-Gvern, blaqat ta' livell li diġà għaddejjin dwar l-modernizzazzjoni tal-flotta tal-GoZo Channel u spjega li l-investimenti meħtieġa huma sostanzjali u għalhekk fix-xhur li ġejjin mistenni jibda l-proċess tax-xiri tar-raba vapur. F'dan il-kuntest, fakkur ukoll li l-Awtorità tal-Ippjanar approvat il-proġett tal-GoZo Rural Airfield fix-Xewkija. Fid-dibattitu ħadet sehem ukoll id-deputata Laburista Abigail Camilleri li tennit li dan hu budget li jaħseb fil-familji fiż-żgħażagħ u fl-anzjani u jsostnihom bl-aqwa appoġġ fejn Gvern Laburista dejjem iwettaq dak li